L-oli tal-ħajja qed tkompli tafas fuq il-bwiet taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Dan hekk kif mill-erba' l-ewwel ta' Lulju il-prezz tal-ħalib tal-benna u prodotti oħrajn magħmula mill-ħalib u tal-istess kumpanija żdiedu fi prezzhom. Bis-supermarkets u l-ħwienet tal-merċa madwar il-pajjiż ġew marfa b'dan l-aġġustament. Fi stqarrija il-kumpanija Benna spjegat li dawn l-aġġustamenti huma meħtieġa sabiex jibqa' jkun hawn sosten ta' sostenibilità fit-tul tal-produzzjoni lokali tal-ħalib. Il-ħalib lactose free tal-litru ser ikun qiegħed jogħla b'6 ċenteżmi minn €51 għal €57. Dan fil-waqt li l-lactose free tan-nofs litru żdied b'3 ċenteżmi. Żieda wkoll fil-ħalib frisk, hekk kif tal-litru żdied b'6 ċenteżmi għal €32 fil-waqt li l-ħalib frisk tan-nofs litru żdied b'3 ċenteżmi. Żieda ta' 7 ċenteżmi għal ħalib sħiħ tal-litru għal prezz ta' €37 fil-waqt li l-ħalib sħiħ tan-nofs litru żdied b'4 ċenteżmi. 120 gramma ġbejna friska żdiedet minn €15 għal €17. 150 gramma mozzarella żdiedet għal prezz ta' €2.30 bżieda fil-prezz ta' 5 ċenteżmi fil-waqt li 125 gramma mozzarella żdiedet għal €2.82 bżieda ta' 3 ċenteżmi. Il-butir kemm mielaħ kif ukoll mhux żdied għal prezz ta' €3.20 bżieda ta' 3 ċenteżmi filwaqt li l-butir lactose free żdied għal €3.75 bżieda ta' 3 ċenteżmi. Il-kumpanija Benna spjegat li din iż-żieda waslet għaliex is-settur tal-ħalib qed ikompli jħabbat wiċċu ma' żiediet fl-ispejjeż f'diversi oqsma tal-katina tal-provvista. U minkejja li l-Malta Dairy Products għamlet kull sforz biex tassorbi dawn iż-żiediet kawża ta' żieda fl-ispejjeż tal-produzzjoni u proċessar, żieda fl-ispejjeż tal-ingredjenti, materjal tal-ippakjar u trasport u produzzjoni, ma kienx hemm għażla oħra ħlief li jiżdied il-prezz tal-prodott.